كيف ناتمانا فكركم لدنوار برنامج تي في ام ويجي يبدا يشندر من بدو تي او كل فوق تي في ام 2 في الدسته في لودو ودو كل تشتي ترجو سيغو شي بارت من دان البرنامج تي ساوت ام ندان بيرميت ستال ويب بورتال تاع الاستاتشني تاع البي بي اس www.tvm.com تتم تي سيرنت كان بوست ادوار ديسيبلينا سبورتيفا بارتيكولاري هافنا الجودو سيري fil-fatt kompetizzjoni verament prestiġjuża propju għaw Malta jibqgħu segwu din id-diskussjoni għaliex żgur issibuha wkoll ta' interess jien niltaqgħu ma' judoka partikolari. Iva għandi miegħi Luisa Galia li hija s-Segretarju Ġenerali tal-Malta Judo Federation. Lodha tajba. Lodha tajba lilek ukoll. Intom fil-fatt se tagħmlu dan il-Malta ħad iħħostjaw il-29th Malta International Judo Open. Eżatt, dan huwa tournament li ilu jsir huwa tournament annwali beda fl-84. Kien beda bħala tournament żgħir bejn Italjan u l-Ingliżi. Issa Malta peress li aħna gżira huwa diffiċli li issifer spiss bħal meta mill-Italja pereżempju għandek ammont ta' tournaments l-Italja jew anke soqs għall-Awstrija, soqs għall-Kroazja, allura inti qed tiġi esposta għall-tournaments internazzjonali. Biss Malta peress li aħna gżira dejjem għandek l-ajru wkoll biex inti tipprepara anke l-leaf peress li għandek l-atleti kollha volontari, tieħu l-leaf, il-flus għax dawk kollha mhux professjonisti. Allura kien beda dat tournament ukoll li jiġu atleti minn barra biex jilagħbu kontra l-Maltin. Issa hemm ikollna ħafna atleti li dawn fatik kollok ħafna smijiet ġodda għal pubbliku bħal pereżempju jien semmi l-Ġustin Buttigieġ pereżempju li jilha tikkompeti mhux ħażin, biss qatt ma kienet fix-xena internazzjonali. Kull sena fl-Open jtieħu sehem għandha dik iċ-ċans li tieħu sehem f'turnament internazzjonali imma tibqa' Malta. In-National Team jużaw ukoll bħala stepping stone ukoll bħala biex jiċċekkjaw huma wkoll dis-sena għandna l-ob tal-pajjiżi żgħar, vri jkunu qegħdin jaraw f'liema livell waslu. Bdejna kell-intervista. F'liema livell wasalna aħna meta nikkomparaw ruħna ma' mela barra. Bħala ġudo jien nilni fil-ġudo minn minnu twilit, grazzi għal papa tiegħi ilu l-President. Fatti tinżomm distanzja kif induna. Il-President tal-ġudo, ilu President minn minnu twilit jiena. Iġifieri nkbirt fil-ġudo u għandna kellna l-mentalità tal-gżira tal-li l-barranin huma kollha aħjar minnha. Biss dan l-aħħar, speċjalment kemm li nqatta' ħin mal-atleti jien fil-fema tiegħi huwa kollu speċjalment grazzi għal Markon Bezzina, illi Markon irnexxiela li kienet għadha żgħira meta bdiet tikkompeti barra minn Malta. Umma daħletilna l-konfidenza fina nifisna li aħna le mhux morna tournament irnexxielna ma netilfux b'full points jew inkellna irnexxielna immorru tajb mhux ħażin ma tlifna xorta u kien orrajt. Le Markon bdiet tallimna li le mhux orrajt. Aħna ħammorru biex nirbħu. Fatti jekk tara is-sena li għaddiet kellna qabel kellna l-World Championships fej kellna l-Jeremy Sewell li da 19-il sena rebaħ l-ewwel logħba fil-lob mondjali, jien niftakar kont hemmhekk, kien hemm ħafna coaches li kienu jafuni. La, rebaħ kontra mill-Litwanja, l-Litwanja mhux qed titkellem sport pajjiż żgħir u dan kien kwalifika darb tiegħi għall-Olympic Games. Firri bħala ġudo bħala livell tela ħafna l-livell Malti, biss ovvjament il-livell ta' madwarek jitlaw kollox jekk titkellem kniħdu pajjiżi żgħar. Fej għandek Luxembourg, għandek atleti minnhom, għandek atleta minnhom dik kienet qed tilgħab fil-bronz medal fight tal-Olympic Games. L-atleta ta' Mary Muller u tilfet kontra Taljana Forċiniti li bat repet il-bronz. Għandek il-Montenegro li issa daħlu fil-lob tal-pajjiżi żgħar li da rebaħlek medalja tal-fidda fil-lob mondjali. Ġifieri l-livell, speċjalment fl-Ewropa, qed jitlab bi speed kbir. Issa inti mara fil-ġudo huwa sport aktar tal-irġiel jew illum meta tara t-tfal li qed jidħlu għalih għandna kważi ugualjanza? Aħna jekk tara l-istorja tal-ġudo Malti, dejjem nisamlu s-suċċess. Kien Lori Paċ, Ġeki Xwiri, l-iktar atleti li għax kellna oħrajn Rebecca Wright, mbagħad iktar reċenti ovvjament Giovanna Camilleri, Markon Bezzina. Jekk tqis kull medalja ta' deb li ħadna fil-lob tal-pajjiżi żgħar kienet mingħand mara ħlief il-John Zammit, medalja waħda tal-irġiel. Iġifieri u anki. U għal xiex tattribwixxiha din? Ifhem, il-lob tal-ġudo tan-nisa huwa differenti mill-ġudo tal-irġiel tattikament ukoll anke bħala kategorija wkoll. Jista' jkun illi n-nisa Mediterrani u għandhom dik l-aptitude iktar illi ta' training da ovvjament huwa sport
ta' strength u t-t-trenja, ġveri għandek diti, ġveri mu sport faċli. Biss, ma t-skanta fi sport li għandu bżon il-physical contact, għawi naraw f-Malta l-nisa qed jirnexxu tant. Rombat, nibqaw niddiskutu, u qed ngħidlek għaliex għad ħirġin minn elezzjoni u kollu nsemmu għad il-ħaġa, kemm nisa ma jrnexxilhom xi mbagħad jidħlu f'dinja li magħrufa hija dinja tal-irġiel. Punt jaħraq ħafna, x'ina jkolli ħafna dibattiti fuq dal punt. Jekk wieħed jara l-eżempju tagħkom. Jekk il-poplu jara l-eżempju tagħkom. Per eżempju fil-Kunsill aħna tal-Federazzjoni qegħdin żewġ nisa biss. Jien is-segretarja u hemm it-teżoriera. Li nħobba daqsoħti literalment, issa fl-open jinu wi bazzikament nkunu qed immexxu kollox, imbagħad hemm om Jeremy li tgħinha ħafna liċja. Biss jien ma nafx għal ma punt hemm nies oħra li huma attivi, aħna qatt ma għedna li inti mar jew inti raġel. Li mela inti ma tistax titla. Ovvjament inti tittara l-ħin tiegħek għax jekk jiena om baby, ħajkolli ħinijietna aktar limitati. Biss nassigurallek fl-isport tal-ġudo żgur qatt ma kien hemm illi lejha xi inti mara jew lejha xi inti raġel, pjuttost ngħidlek l-atleti nisa kellhom iktar vantaġġi. Irnexxielkom. Eżatt. Iġifieri bħala numru dejjem ikun inqas. Iġifieri jekk tieħu issa pereżempju dat-turnament il-ħadd ikoll it-tfal, ħajkolli ma' 60 tifel u tifla taħt il-daxil sena fuq it-tapit il-ħadd żgur. Inqas minn terz ikunu tfajliet. Fil-turnament ta' bejn 12 u 14 sena għandek ftit ammont ta' tfajliet, biss mill-ftit li jibdew il-perċentwal ta' suċċess huwa kbir ħafna mbagħad. Kemm kiber il-ġudo f'Malta fejn jidħlu nurseries u forsi kien nistax nibgħatu l-messaġġ lil ġenituri illi qed ifittxu xi sport partikolari għal. Mela, anke jekk pereżempju nuża dat-turnament bħala eżempju, jekk tara aħna pereżempju kompetizzjoni ta' taħt il-daxil sena ma nagħmlux. Dan għaliex nemmnu li hemm livell ta' kompetizzjoni inti tfal tal-ewwel ħaġa tal-imhom l-edukazzjoni, ir-rispett li l-ħadd ieħor, il-ħbiberija bej it-tfal. U titneħi d-deluzjoni ta' tfal, għax daw tfal jekk tilfu. Ħatta qed poġġilhom dik il-peace fuqhom u d-deluzjoni li da ħajkollhom imorru jgħid illhomhom jiena tlift. Allura aħna noqgħod waqt li sa 11-il sena tant għandhom kompetizzjoni llum il-ġurnata tfal, eżamijiet, iridu jgħaddu minn dal-eżami, iridu imorru aħjar minn dak. Li għandna il-ġudo huwa sport ta' edukazzjoni. Jekk tara il-fundamentals tal-ġudo għandek ir-rispett lilek innifsek u rispett li ħadd ieħor. Il-ħbiberija, l-umilta, fri għanna daw il-valuri kollha fl-sport. Allora aħna ħadna daw il-valuri għanna melejja, namlu il-turnament, mela saħdax il-sena memx kompetizjoniet, namlu simulazzjonijiet tal-loba tal-ġudo, fal-dis-sena d-neħa namlu xaġa differenti u ġibna sidinna li l-Paolo Bianchesi kienġi. U t-insaqsi kħafu. Għal-resqu naraħ għal-sbiċa fuq tfal mela. Imbagħad nibdew il-kompetizzjoni mit nas 14-il sena li wkoll aħna li tkun kontrollata. Għax it-tfal ti tithom ċans jikbru wkoll għax inti qed tara dak iż-żmien għandek it-tfal qed jikbru għandek tfal qed jitwalu malajr għadhom ma jafux fejn hu ċ-ċentru ta' gravità tagħhom, jiġifieri inti ma tistax tkun taf kemm inti twil inti ħadd tibda lit-tattika. Mela noqgħodu attenti li ma nippuxxjawhomx iż-żejjed u dejjem naraw li t-tfal qegħdin jirrilaksjaw, qegħdin jieħdu pjaċir. U għedin jaħlu l-enerġija li tant għandhom bżonn jagħmlu llum. Vera jekk Marko Bezzini qiegħed tgħallem it-tfal pereżempju llum il-ġurnata barra li hija atleta. Jekk tara l-lezzjoni tagħha dil-ġimgħa kont ma' Massimo Sulli referi internazzjonali għaddejna sal-klabb, tara huma kollha lob li jagħmlu, kollha bloba kunċett intelligenti għal ġudo ta' pereżempju qed iddawwar lill-oħrajn fuq darhom, qed tipprova taqbadhom. Fir kollha b'kunċett li inti qed titgħallem il-basics tal-ġudo. Biss, floba, u kif għedli, normalment ħadd ma jirbaħ, ħadd ma jitlef. Sada ġudo biss, għax kemm hemm disċiplini li huma taħt l-ombrella tal-martial arts u aħna bħala federazzjoni, daw kulħadd għandu federazzjoni, aħna bħala federazzjoni għandna l-aikido. Jien nista' nitkellem fuq il-federazzjoni u li għandna affiljati magħna, għandna l-aikido, għandna l-ġuġitsu magħna u l-wushu li huma ma kollha Ġappuniżi barra l-wushu.
Dak u l-martial art oħra jkollhom il-federation għandhom il-kunċetti oħra. Issa da bħal pereżempju ma tistax issaqsi xi ħadd tal-basketball biex jispjegalek l-affarijiet tal-volleyball. Vera bil-ballun u bil-net. Aħna bil-piġama jgħidulna u mhu t-tabit, biss ma nistax nispjega. Ġifti fuq il-daw il-rappreżentanzi internazzjonali. Mela, din is-sena kelli intervista fil-bidu ta' dis-sena, allura kif ħadd tkun il-livell tat-tournament? Qatlu proprjament ma nistax ngħidlek għax bħala kuntatt għandna mhux ħażin. U bdejna l-ewwel kuntatt jagħmlu karabinieri il-ċentru sportivo ta' karabinieri u allura ħa nibgħatilkom tliet erba' atleti li dawn huma national team, second national team Taljan, għax daw għadhom kif weġgħu irid nerġa' nibdihom f'turnament li m'għandhomx dak l-istress, jiġifieri għandek klabs li jużaw it-turnament tagħna biex jerġgħu jibdew biex jara. L-ewwel ħaġa inti għandek it-turnament tagħna nuża bħala holiday ukoll għax aħna filgħaxija ħadd noħorġu flimkien bħala atleti, frin nieħdu pjaċir, hopefully it-temp iżomm minnha sew ħalli mmorru anke sal-beach. U mbagħad ikun tagħti għandi ftit wara Marco Maddaloni. Marco Maddaloni huwa personaġġ kbir fil-ġudo. Ħuh kien rebaħ l-Olympic Games ta' Sydney. Marco huwa double European fl-Under 23, fil-kategorija tal-Under 23. Missieru Gianni Maddaloni huwa famuż fejn fil-Italja, speċjalment Napli, u dal waqt kont qed naqra ħajkun hemm xi teleseries se jsir fuqu. Gianni jaħdem ħafna għall-atfal dawk li huma esposti għall-kriminalità. U juża ħafna l-isport biex jaħdem kontra il-kriminalità. Il-tifla ta' Gianni miż-żewġa Clemente Russo kien għamel programm ukoll fejn kien jgħin tal-boxing. Kien jgħin ukoll it-tfal, ġifieri Gianni u Clemente jaħdmu ħafna biex kontra kriminal. U Gianni ħajkun Malta wkoll. Marco kienet ikellimna għal Luisa għalli għandi bżonn turnament jien kont imweġġa wkoll, għalli għandi bżonn turnament biex Gianni bda, għalli kif inhi 73 u nċertati 73 kilos kategorija tiegħu. Kull manna xi 8-9 min-nies biss huma livell għawwi sew. Anki min mhux qiegħed imdaħħal fil-ġudo se jara spettaklu. Eżatt, lele, dik dis-sena u l-ħadd imbagħad għandna lil Paolo Bianchesi, sa Paolo Bianchesi kien fifth fil-Olympic Games. Ħanaġlek Luisa skuża. Eżatt, fifth fil-Olympic Games kien il-captain tat-tim Taljan u Paolo ġi kortezija wkoll għax la talibna flus xejn, ħalli jkun qed tielaq ma' tfal biex it-tfal ikollhom ċans jiltaqgħu ma' xi ħadd daqshekk importanti wkoll. Grazzi ħafna Luisa dan li kont ma' nawguralek ukoll għal dan l-entużjażmu li għandek għal dan l-isport u naħseb tagħti ħafna kontribut fih. Jiena insellmilkom ħalli f'idej Defni Pro biex tikkonkludi l-programm. Grazzi ħafna Pieri Ivana Dumana għadha fis-69 sa fil-għodu programmi Hor TV.